Min jixtieq isir perit, min veterinarju u oħrajn jixtiequ jservu lil pajjiżhom bħala soldati jew pulizija. Fil-ġimgħa dedikata s-servizz pubbliku 912 il-tifel u tifla esprimew ruħhom b'mod kreattiv dwar il-karriera li qed jaspiraw fis-servizz pubbliku. Nixtieq insir vet għax nħobb ħafna l-annimali u jkunu ħafna ħelwin. La nikber nixtieq insir vet. Jien nixtieq insir perita meta nikber. Dan ix-xogħol jogħġobni għax minn meta kont żgħir kont inħobb dejjem nara l-videos tad-djar fuq YouTube u nibni d-djar fuq il-lob. Jien nixtieq insir soldat għax inħobb ngħin in-nies u niddefendi l-pajjiż. F'serata li matula ġew ippremjati r-rebbieħa tat-tieni edizzjoni tal-kompetizzjoni, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar innota li s-sena li għaddiet ħadu sehem fil-kompetizzjoni aktar minn 600 tifel u tifla li jfisser li din is-sena konkorrew kważi 300 aktar. Is-Sur Kutajjar qal li dawn in-numri sbieħ juru li l-messaġġ tas-servizz pubbliku qed jasal u anke f'għajnejn it-tfal, is-servizz pubbliku jinsab fuq quddiem nett fis-soċjetà u t-tfal ukoll huma lesti biex jagħmlu differenza pożittiva fis-soċjetà. 22% ta' tfal qalu li jixtiequ futur fl-art u fl-isport, 20% huma mħajrin għal karriera fix-xjenza u l-mediċina, 17% jimmaġinaw lilhom infushom fil-forzi dixxiplinati, 16% jixtiequ jaqbdu triq ta' għalliema jew karriri oħra fil-qasam tal-edukazzjoni u 13% qed jaspiraw li jaħdmu qalb in-natura u l-annimali. L-aħħar jum ta' attivitajiet tal-ġimgħa għas-servizz pubbliku kien iddedikat lill-istudenti kollha li ħadu sehem fil-kompetizzjoni li nataw l-opportunità li għattow ftit sigħat f'20 post ta' xogħol differenti f'Malta u Għawdex.